Insemmilkom nilqakom għal-programm News.mt. Jeżisti grupp ta' adolescenti jew inkella adulti żgħar li nistgħu ngħidu li huma jagħmlu xejn la qegħdin jistudjaw u lanqas qegħdin jikkontribwixxu fid-dinja tax-xogħol. U hija ħasra għaliex dawn in-nies għandhom ħafna x'joffru lis-soċjetà Maltija. Fortunatament is-sitwazzjoni qiegħda tinbidel. Il-kollega Graziella Camilleri żaret l-iskola Giuseppe D'Amato. Hemmhekk iltaqat ma' grupp ta' adolescenti li rrakkontawna l-esperjenza tagħhom, esperjenza li tagħmel kuraġġ. Kien hemm mument fejn kienu jaraw it-tagħlim bħala xi ħaġa li jalaqhom f'mursa. Iżda issa qed jattendu lezzjonijiet li se jiftħulhom bibien ġodda. Studenti li forsi sas-sena l-oħra l-ġurnata kienu jqattawha quddiem xi kompjuter jew ma jagħmlu xejn id-dar, issa qed jiddedikaw il-ħin tagħhom għal taħriġ vokazzjonali. Il-sistema edukattiva trid tipprova tilħaq l-itfal kollha. Sa din hija waħda mill-akbar sfidi li għandha s-sistema edukattiva. Mhux f'Malta biss, imma anke f'pajjiżi oħra fid-dinja. It-tfal jiġu minn għadiet soċjali differenti, jitalmu b'mod differenti u jixtiequ li dak li jagħmluh b'mod differenti. Sistema edukattiva li tagħtihom xi ħaġa standard, isma' dan irid isir. Mingħajr ma tagħti każ il-bżonnijiet u r-realtajiet tat-tfal, tispiċċa li ma tilħaqx lil dawk it-tfal. Sabiex jindirizza din il-problema, il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol nieda l-Alternative Learning Program, programm li joffri sors alternattiva ta' tagħlim lil dawk l-istudenti li jkunu fil-livell sekondarju tal-edukazzjoni tagħhom u ma jagħmlux low levels. Bħalissa ninsabu f'waħda mill-klassijiet tal-iskola Giuseppe D'Amato f'Raħal Ġdid fejn propju tkun offrut dan il-programm. Bħalissa hawn 250 student li din jibbenefikaw mill-Alternative Learning Program madwar Malta u Għawdex. Dawra mal-iskola Giuseppe D'Amato timlik b'ottimizmu. Dan għax huwa evidenti l-entużjażmu fost l-adolescenti li qegħdin jattendu l-lezzjonijiet. Iltqajna ma' studenti li bdew jitħarġu fl-Ingliż, il-hairdressing u anki lezzjonijiet ta' sbuħija. Fosthom Jasmin Mikallef, studenta ta' 16 sena li għażlet li titħarreġ fil-hairdressing. Dejjem kien jogħġobni l-ħaġa li tistarli għax-xahar u hekk kif tgħid tagħmel in-nies kif jixqu huma. Dejjem kont eżempju noqgħod nagħmel ix-xahar ta' ħadd ieħor minn kont żgħira u hekk. U għaġbitni din linja li tagħmilna l-opportunità biex nkunu nistgħu nsiru dak li nixtiequ. Jasmin qaltilna li grazzi għal dan il-programm qed ħares mod differenti lejn l-edukazzjoni. Ġan insir aktar inħobb l-iskola, nitfaktar moħħi hemm, it-teachers vera rajt u interessajt ħafna ruħi u naf x'inhi l-linja tiegħi issa. Iltqajna ma' Seftin Mamo għallim li juħsib il-lezzjonijiet fil-maħżen ta' Motherwell Bridge. Hawn l-istudenti jitalmu s-sena tal-welding iżda mhux biss. Le, dal-kors fi affarijiet relatati mal-welding, fosthom health and safety, it-teknoloġiji differenti li jeżistu fuq welding, kif ukoll l-industrija ġenerali. L-istudenti huma sodisfatti b'dak li qed jiksbu minn dan il-programm. Joffri li iktar chances, opinjoni fejn tista' tmur taħdem iktar, tipo ta' aħna għamilniex morna l-Motherwell Bridge li ħadna ħafna esperjenzi minn għandha hemmhekk u nitalmu ħafna affarijiet biex niweldi hawnhekk. Ħassejtni li ma nixxilix inkompli bħala skola li kif kont u dalli li nipprova naqbad sena fajt kif qiegħed ALP. Għax għadha petada nixtieq li jkun ix-xogħol tiegħi u nażlu hekk għax jogħġobni x-xogħol ukoll tal-welding u hekk. Seftin Mamo spjega fejn il-kumpanija Motherwell Bridge ħasset li għat-tielet darba konsekuttiva toffri dan il-kors lill-istudenti li qed jieħdu sehem f'dan il-programm ta' tagħlim alternattiv. Aħna rafna il-ħtieġa ta' nuqqas tal-welders li hawn ġo Malta. Qed nagħtu din l-opportunità lil dawn it-tfal biex irresquhom iktar lejn l-industrija u intuhom l-esperjenza li ma jistgħux jieħdu minn ġo klassi ġo skola.
L-istudenti tħarġu wkoll fl-informazzjoni teknoloġika kif grupp ta' 144 applikaw għal korsijiet f'dal qasam mal-kumpanija Domain Group fil-Mossa. Fil-ġimgħat li ġejjin ħajsiru wkoll korsijiet simili mal-Awtorità Maltija għal komunikazzjoni. Għal dawk l-istudenti li jixtiequ jagħmlu l-ewwel passi fil-catering se jkun offrut il-food handling course flimkien mal-korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. Ħajkun qed isir ukoll taħriġ mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. L-Alternative Learning Program jagħmel parti mill-inizjattiva Jobs Plus li taqa' taħt il-garanzija għaż-żgħażagħ, dan b'investiment ta' 87,000 euro li ġejjin minn fondi Ewropej. Robert Magro, direttur responsabbli minn dan il-programm, spjega kif permezz tiegħu l-istudenti jħossuhom stmati ta' adulti għaliex il-programm jaddatta ruħu għal ħtiġijiet tagħhom. Is-sistema tagħna hawnhekk ġewwa l-ALP hija li flok l-istudent jaddatta s-sistema tagħna, aħna naddattaw għall-istudent. Fil-fatt hawnhekk l-istudenti jieħdu taħriġ intensiv f'diversi suġġetti vokazzjonali fejn aħna għandna aktar sistema flessibbli u fejn l-istudent issa qed jinduna li hemm opportunità għalih. Aħna nħeġġu li b'dan il-programm, fl-aħħar dan il-programm, l-istudent ikun jista' jkompli l-istudju tiegħu jew tagħha. Għax hawnhekk hija sistema ta' koed fejn għandna kemm boys kif ukoll girls. Iżda xi wassal student biex ma jkomplix l-iskola tradizzjonali? Għandna hawnhekk tfal li jkollhom problemi soċjali, ġieri u jkollhom id-diffikultijiet tagħhom, però aħna d-dover tagħna huwa li dawn it-tfal tagħna ngħinuhom mill-aħjar mod possibbli. Fil-fatt hawnhekk għandna grupp ta' liema li bħal guidance teachers, Right, għanna u koll għajnuna mill-education rigward support services. U naħseb li f'dan ambjent tal-iskola tagħna l-istudenti nistgħu ngħinuhom aħjar. Fil-fatt huma ħafna drabi jersqu lejna, jistqarru l-problemi tagħhom u aħna qegħdin hemmhekk dak huwa d-dover tagħna biex ngħinuhom. 20 student li attendu l-iskola f'Raħal ġdid diġà kellhom problemi mal-ġustizzja, bi ftit minnhom anki jkollhom żjarat minn uffiċjali tal-probation. Hemm ukoll studenti li qegħdin fi programmi ta' riabilitazzjoni minħabba problemi ta' droga. Oħrajn qegħdin jagħtaw għajnuna minħabba problemi li qed jiltaqgħu magħhom id-dar. Dawn il-problemi soċjali jissarfu f'imġiba mhux daqstant tajba u biex jindirizzaw dan il-fattur l-ALP organizza taħriġ mal-Forzi Armati ta' Malta. Kien hemm xi studenti li kellhom xi problemi b'challenging behavior, allura konna għadna li ftemna mal-AFM u tajnihom taħriġ mal-AFM għal perjodu ta' żmien. Naħseb illi sewa ħafna dan il-kors għax l-istudenti ġannihom jirriflettu daqsxejn rigward valuri, rigward rispett, rigward komunikazzjoni, għax dawn għandhom bżonnhom għall-futur tagħhom. L-istudenti jitħallew jilbsu ħwejjeġ casual u mhux uniformi biex kemm jista' jkun iħossuhom komdi. Għalkemm ma tfadal xi jsir ħafna minn dawn l-istudenti irnexxielhom jibdew ħajjithom mill-ġdid. Dawk l-istudenti li forsi xorta baqgħu b'ċertu problemi, aħna bqajna nissopportjahom, bqajna ngħinuhom, però nista' ngħid li mill-bidu tas-sena s'issa ħafna mill-problemi li kellna fil-bidu naqsu. Mhux qed ngħidlek li kollox huwa solvut, għax dejjem tittaħdem, qatt ma tirtieqaf, però aħna qed nagħmlu minn kollox biex infehmu l-istudent l-importanti li jġib ruħu sewwa għal ġid tiegħu. Kull sena ma 300 studenti taħt 16 sena jispiċċaw barra l-iskola u lanqas ma jkunu fil-listi ta' dawk li tifittxu xogħol. Is-sena li għaddiet kienu 3700 l-istudenti li komplew l-iskola wara li spiċċaw il-Form 5. Iżda aktar minn 1600 minn dawn ma komplewx il-kors li daħlu għalih f'livell post-sekondarju. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evaris Bartolo tkellem dwar aspetti pożittivi tal-programm, fosthom il-fatt li dan jassessja lill-istudenti skont l-abiltajiet tagħhom. Aħna l-ewwel nett meta inti tagħmel programm edukattiv li jinvolvi l-iżvilupp tal-ħiliet kif taħdem bidejk u taħdem moħħok għax inti meta tkun qed taħdem bidejk qed taħdem moħħok ukoll. Din l-idea li qisna naqsmu x-xogħol tal-moħħ u x-xogħol tal-id dik ma teżistix. Inti trid kemm l-id u kemm il-moħħ. Dik imbagħad tkun trid tkejjel dak li tgħallimt b'modi differenti. Aħna rridu li dal-programmi jkunu programmi serji li bihom inkejlu anke xirnexxielek tikseb biex inti tkun tista' tkompli tiżviluppa. Il-Gvern bħalissa qed jabbozza pjan ta' 4 snin biex ikompli jindirizza il-problema tal-early school leavers u l-mira hi li minn 86% tas-studenti li jkomplu l-istudji titla' għal 100%.
Aħna li nixtiequ li bis-saħħa ta' dan il-programm kellna żgħażagħ li kien ilhom ma jattendu skola xi 4 snin u reġgħu bdew jattendu għax ħassew li issa qed jiġu għal xi ħaġa li għalihom tagħmel sens. Jekk inti l-affarijiet li toffri fl-iskola ma jagħmlu sens għalik, x'irrid imur nagħmel? U jridu jagħmlu sens għalik għax hemmhekk issib min iħobbok, issib min jirrispettak u ssib min lest jaħdem miegħek u dak li jaf jaqsmu miegħek u lest jitgħallem anke miegħek. Ninsab ċerta li intom li qegħdin issegwun għandkom xi storja x'tirrakkontawna għalhekk ikdbulna l-indirizz huwa onenews@one.com.mt. Nfakkarkom illi dan il-programm jerġa' jixxandar ripetizzjoni nhar ta' tnejn u nhar ta' tlieta wara One Breakfast. Il-programm issibuh sħiħ ukoll fuq iċ-channel ta' One News fuq YouTube u bħal dejjem il-ħidma tal-Kamra ta' l-aħbarijiet tistgħu issibuha wkoll permezz ta' Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna, lejli tajjeb.